rasi xorta sfidajtu u billi ħabbejtu xorta dizappuntajtu. Għamilt ċirku komplutur ġeġitura li kien qalli Flixku whisky f'moħħi u dija depressanti. Ħafna kienu l-izbwali u oskuri il-memori. Niprofa ninsa Emili billi naqbes il-folji. Ġdamat jinżlu ċaġru maħuġ bejja. Kull Novembru la dollarata n-maġinaka daħdejja. Nqabbat sigaret niprofa ntaffi solitudni. Il-kassa tal-qabar tikkonferma li dawk id-dubi. Nandi darba ħanobdika xijat xot mill-iskużi. Għaddi li kelma mal-mullej naħlef li mood bunuri. Nishtiq li nkun naf xi żomm il-futur li kieku nista' li ma mmurx lura żgur. Aħfir li jekk jien weġġajtek bil-kliem dan kien biss proċess biss sirt naf jien min jien. Ftikri battu sid messaġġ ktibt jien emmin kollox gravi mhux fil-paċi sirna straġi li mħabba u speċjali ħeq imma taf xi tħoss meta tifqal moħħ ma li tħobb u l-oppost jiġi bibżob bħalek ngħid illi spiċċajt iffissajt bħaġa waħda malla tlajt u l-gost kompla meta rajt illi bqajt f'moħħa xorta mod konkret ngħid illi bqajt bla risposta indisposta f'moħħa dejjem insiba. Kulħadd sar jaf il-rida wasal f'dak il-punt fejn konċert il-nġiba imma b'diżappunt jimmerrejt il-min qalli ma rida. Inti kom raġun għax moħ miġnun trid tkun biex ta' 23 sena ma tafx tweġiba. Ma rridx inkomplila għażel l-aħjar minni provi fimni għax billi nirrispetta l-kulħadd lilek xorta niżlek mal-lista tal-ħab. Nishtiq li nkun naf xi żomm il-futur li kieku nista' li ma mmurx lura żgur. Aħfir li jekk jien weġġajtek bil-kliem dan kien biss proċess biss sirt naf jien min jien. Bil-pista d-dinja fuq spalti nissakkar waħdi f'kamarti għalfejn dal-ħitanet jien għanqu fl-imkien moħħi qed inħossu waqaf jaħdem jien min jien. Is-solitudni bħal paġna vojta fi ktieb bħal ħajja ta' kull kittieb bħal insinħelu f'giddieb għax għandi dubji homonomi li l-istess ġabu di triq ta' suċċess issa li lest il-progress għax aħna rari f'qalbna nġorru bijomi prerogattiva l-opzjoni mhux għażla biss li ikoni jiddispjaċini li f'demmi jiġru darrimi bġenu flissjoni nesprimi rispett lejn lingwi antiki.